Matul is-sajf, minn kmieni f'Awwissu sal-aħħar ta' Settembru, ix-xogħol jibes li jkun sar fid-dwieli jagħti l-frott. Żmien il-qtuħ tal-għeneb wasal. Il-varjetajiet bojot bħal huma x-Chardonnay u s-Sauvignon Blanc huma l-varjetajiet li jsiru l-ewwel. Għalhekk huma l-ewwel għeneb maqtuha. Sew qabel li jinqatgħu l-varjetajiet użati għall-inbejjed ħomor u ż-żewġ varjetajiet indiġeni, il-ġellewża u l-Girgentina. Id-deċiżjoni ta' meta jinqata' l-għeneb hija waħda kruċjali. Din tittieħed mill-enologu flimkien mal-vitikulturisti ta' Delikata li flimkien janalizzaw bir-reqqa l-kwalità tal-għeneb. Iż-żmien li jintgħażel jiddependi ħafna fuq il-livell ta' maturità tal-għeneb, saħħet l-enba, il-kondizzjoni tat-temp u l-istil tal-inbit li l-enologu jixtieq joħloq. L-għeni qed jistgħu jinqatgħu bl-idejn, b'reqqa sena u preċiżjoni, mod pittoresk li jieħu l-ħin, jew inkella jintuża proċess maġġel permezz ta' magni. Fost il-komunità tal-fuq minn 350 bidwi taħt il-ħarsien ta' Delikata, il-qtuħ bl-idejn hija l-unika prassi użata. Mal-20 varjetà ta' għeneb differenti jiġu maqtuha tul dan iż-żmien u l-għeniqiet huma meħuda il-winery kmieni filgħodu meta t-temperatura tkun għadha baxxa b'hekk tiġi preservata t-toma bnina tagħhom. Issa xogħol il-bdiewa huwa lest u jibda x-xogħol tal-enologu.